L-Amerikan Francis Kaufman magħruf aħjar bl-isem fals tiegħu ta' Rexel Ford jinsab miżmum fil-ħabs ta' Rebibbija fil-belt kapitali Taljana Ruma. Ir-raġel minn Kalifornja li għamel tal-inqas 3 snin u nofs jgħix Whiteline mill-2021 sa din is-sena stess huwa suspettat numru 1 fil-qtil tas-sieħba tiegħu u ta' bintu ta' ftit inqas minn sena. Huwa kien arrestat fil-Greċja ftit tal-jiem wara li l-om u tarbija nstabu għarwenin bla ħajja mitfuqa qalb il-ħaxix fi ġnien pubbliku f'Ruma stess. Biex issa nġib lura l-Italja fejn se jkun qiegħed isir l-interrogatorju nhar it-tlieta. Kaufman ta' 46 sena jinsab akkużat bl-omiċidju volontarju ta' żagħżugħa Russa ta' 29 sena Anastasia Trofimova u bintom Andromeda li kienet se talaq sena ġimgħa wara illi nqatlet permezz ta' daqqiet u sussekwentament spiċċat f'gata allegatament taħt idejn mis-sira stess. Grazzi għal ħidma konġunta mal-Midja Taljana, Net News kiseb informazzjoni li tindika li dan ir-raġel kien ilu jgħix f'pajjiżna mill-2021 u kien propju f'Malta li ltaqa' ma' Trofimova fejn għamel żmien jgħix f'appartament magħha f'Whiteline fejn sussekwentament kellhom lil bintom. U mifhum li l-mara spiċċat ilha b'Wilt Kaufman ftit tal-ġimgħat biss wara li ltaqgħu flimkien. L-omm u ċkejkna instabu bla ħajja fis-7 ta' Ġunju fil-park magħruf bħala Villa Pamfili. Kelliema għall-awtoritajiet Taljani spjegaw li l-Amerikan qiegħed jiġi miżmum fis-sala psikjatrika tal-ħabs kif fil-Greċja kellu episodji psikotiċi fil-waqt li waqt titjira li ħaditu mill-Greċja għall-Italja ħeb verbalment għal dawk l-uffiċjali li kienu skorta miegħu u sansitra allega li ġie msawwad. Intant, sa issa, għadu mhux ċar jekk Kaufman ibbenefikax minn xi fondi li nataw mill-Kummissjoni Maltija tal-Films dan kif jidher illi kien irnexxielu jqarraq bl-awtoritajiet Taljani meta għamilha daqs li kieku kien producer tal-films ta' Hollywood.